Il-jum it-tajjeb. Illum il-ħamis 2 ta' Novembru fit-tifkira tal-mejtin kollha, l-Arċipried Dun Rodrik Camilleri ser jiċċelebra qudiesa mill-Kappella tal-Madonna tal-Ħniena li tinsab fiċ-ċimiterju ta' Ħażabbar. Tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. L-aħwa nilqawkom quddiem din il-kappella għażiża tal-Madonna tal-Ħniena fiċ-ċimiterju tal-parroċċja tagħna, fiċ-ċimiterju ta' Ħażabbar, fejn inġbarna flimkien għall-Ewkaristija sabiex nitolbu lil Alla l-Missier għall-qrabat tagħna, għall-mejtin tad-dinja kollha. Illum f'dan il-jum għażiż tal-irwieħ. Hekk sabiex il-Missier jagħtihom il-ħarsa ta' ħniena tiegħu u jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Ħuti ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil, billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, il-anġel l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. Fit-tjieba tiegħek mulej għati widen għat-talb li qegħdin nagħmlulek biex kif jissaħħaħ it-twemmin tagħna fil-qawmin ta' ibnek mill-imwiet, hekk titqawwa t-tama tagħna fil-qawmin mixtieq tal-qaddejja kollha tiegħek għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ġobb. Ġobb wieġeb u qal, mhux li kien jiġi maħżuż fi ktieb, jew b'xafra tal-ħadid u ċomp għal dejjem fil-blat jitnaqqax. Jien naf li d-difensur tiegħi ħaj u fl-aħħar fuq it-trapp iqum. U wara li jintemm ġidi mingħajr laħmi nara l-Alla li jien narah ma' ġenbi. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Nemmen li għatnara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. Flimkien. Għatnara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min min għandi nibża
il-mulej u l-ken tiegħi u d-dimmin għandi nitwerwer. Flimkien, nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej f'art il-ħajjin. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nfittex li nammar f'dar il-mulej il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej u mbakkar fit-tempju tiegħu. Flimkien, nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej f'art il-ħajjin. Isma' mulej il-leħen tiegħi meta ngħajjad ħenna lija u weġibni. Jien nfittex il-wiċċek mulej la taħbix wiċċek minni. Flimkien, nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej f'art il-ħajjin. Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej f'art il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Flimkien, nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej f'art il-ħajjin. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, it-tama ma tqarraqx bina għaliex l-imħabba t'Alla ssawbet fina permezz tal-Ispirtu Santu li kien mogħti lilna. Meta kien il-waqt u aħna konna għadna bla saħħa, Kristu miet għal dawk li kienu bla Alla. Wieħed bil-kemm imut għall-bniedem ġust, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel qalb u jmut għal wieħed tajjeb. Iżda Alla wera mħabbtu lejna meta Kristu miet għalina. Aħna ġustifikati b'demmu, insalvaw permezz tiegħu mill-korla ta' Alla. Jekk meta konna għadna dewwa ta' Alla, tħabbabna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu. Kemm aktar issa li aħna ħbieb miegħu, insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. Mhux hekk biss, imma niftaħru wkoll f'Alla b'Sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu issa ksibna il-ħbiberija ma' Alla. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lil Alla. Ir-rieda ta' missieri hija din li jien ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: dak kollu li missieri jagħtini jiġi għandi. U min jiġi għandi ma nkeċċieħx il-barra, għax jiena inżilt mis-sema biex nagħmel mhux ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min bagħtni. Issa r-rieda ta' min bagħtni hija din li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ir-rieda ta' missieri hija din li kull min jara l-liben u jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. L-aktar iżis waħda mill-affarijiet li forsi dbeżżana fil-ħajja tagħna hija l-mewt, mhux hekk? Il-koll nibżaw illi mmutu. Imma il-mewt hija l-passaġġ tiegħi u tiegħek illi ħadd wassalna fid-destinazzjoni tagħna. U x'inhi hija d-destinazzjoni tagħna? Aħna għal xiex qegħdin ngħixu jekk mhux biex wara din il-ħajja nidħlu fid-dar tal-missier. Ejjew ma ninsewx illi l-ġurnata tal-lum trid tfakkarna illi aħna għandna missier tajjeb. Għandna missier illi jieħu ħsiebna. Għandna missier li tagħna lill-Ibnu Ġesu
biex minn fuq is-salib u li miet għalina u li qam il-mewt għalina ried jagħtina l-ħajja. U x'ħajja ried jagħtina Ġesu jekk mhix il-ħajja ta' dejjem. Imma din il-ħajja ta' dejjem trid tibda mill-lum. Meta jiena u inti qegħdin nagħmlu minn kollox biex ngħixu il-ħajja ta' Ġesu. Din il-ġurnata għażiża tal-irwieħ kollha fejn aħna qegħdin nitolbu għal dawk li telqu qabilna fid-dar tal-missier, trid tfakkarna f'żewġ affarijiet importanti fid-dawl tal-kelma ta' Alla li għadna kif smajna. Li Alla jixtieq ma jħallina waħedna qatt. Aħna qatt ma aħna waħedna jekk aħna dejjem nixtiequ u rridu nkunu fil-preżenza tiegħu. Għalhekk ejjew inkomplu naħdmu fil-ħajja tagħna biex inkunu fil-preżenza ta' Ġesu, fil-preżenza ta' Alla, fid-dawl tal-kelma ta' Alla. Meta l-kelma ta' Alla għalina tkompli tkun għażiża, inkomplu nsibu fija il-kelma ta' Alla illi għandna difensur, għandna l-Ispirtu ta' Ġesu illi qiegħed jgħinna sabiex jiena u inti ngħixu l-ħajja tiegħu. Alla ma jixtieq iħallina qatt weħidna. Fid-dawl tal-Vanġelu ejjew niftakru illi aħna xbija ta' Alla u Ġesu ma jixtieqniex nintilfu. Hekk Ġesu ma jixtieq li jitlef lil ħadd minna. Ġesu jixtieq li ma jintilef ħadd minna. Hekk ejjew nħossuna fidejn Alla l-Missier. U naħseb din hija l-fidi. Il-fidi tagħna li jiena u inti nemmnu f'Alla, li jiena u inti nemmnu f'Ġesu, li jiena u inti aħna għandna l-Ispirtu ta' Ġesu ġewwa fina, trittejna illi aħna ninsabu fidejn Alla. U naħseb dan huwa s-serħan il-moħħ għal kull wieħed u waħda minna, li aħna ninsabu protetti, li aħna ninsabu fl-idejn ta' Alla li qed ikompli jkun missier u juri l-imħabba tiegħu, il-ħnina tiegħu ma' kull wieħed u waħda minna. X'ser jagħmlilna kuraġġ biex ikonna l-paċi tal-qalb. Jagħmlilna kuraġġ it-talb. Ejjew ma nibżawx nersqu lejn Alla fit-talb. U meta jiena u inti nersqu fit-talb, aħna ħankomplu insaħħu l-fidi tagħna f'Alla, insaħħu l-fidi tagħna f'Ġesu. Fit-talb jiena u inti qed nistiednu lil Ġesu sabiex jitlob ġewwa fina lil Alla l-Missier. U hemm hu jagħtina s-serħan il-moħħ, hemm hu jagħtina il-paċi tal-qalb. Hemmhekk Alla jagħtina il-grazzja illi aħna ninsabu fideh u aħna protetti. Aħna u llum f'dan il-jum għażiż nitolbu għall-erwieħ illi għaddew għal-ħajja ta' dejjem sabiex Alla jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Ejjew nitolbu għalina wkoll sabiex fil-qudiesa tal-ħadd b'mod speċjali inħossu illi aħna bħala komunità, illi aħna bħala knisja inkomplu nsibu it-tama tagħna, il-kuraġġ tagħna fil-mulej Ġesu u li jixtieq jipproteġina u li jixtieq iżommna fideh. U hekk il-biża ma tibqax biża imma tiġi grazzja illi narfu li d-destinazzjoni tagħna hija lejn id-dar tal-Missier. Għax għandna Missier tajjeb ejjew inresqu it-talbiet tagħna lil Alla. Missier nitolbuk l-ewwel nett tal-Knisja. Għatina l-grazzja sabiex bħala Knisja aħna inkomplu nkunu Knisja li għandna widna tajba biex nisimgħu il-kelma tiegħek u nkunu Knisja li nissapportjaw lil xulxin biex ma ngħajjew qatt nimxu wara ibnek Ġesu. Nitolbu. Missier Qaddis illum nitolbuk għall-Papa għall-isqfijiet tagħna, nitolbuk għas-saċerdoti u reliġjużi, tolbuk għad-djakni u għas-seminaristi, kompli jagħtina l-grazzja li nwieġbu b'fedeltà li iva tagħna lejk, filwaqt li nkomplu nitolbuk għall-adolescenti u żgħażagħ tagħna, sabiex meta jisimgħu lilek issejħilhom iwieġbu iva u bil-ferħ biex jaħdmu fil-għalqa tiegħek. Nitolbu. Missier Qaddis nitolbuk għall-familji tagħna, nitolbuk għall-familji li għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Għatihom persuni illi jresquhom lejk u jimlewhom bil-kuraġġ. Nitolbu. Missier nitolbuk għal koppji li qegħdin jistennew tarbija u nitolbuk ukoll għal koppji li jixtiequ jkollhom it-tfal. Nitolbuk tisma' din it-talba tagħna sabiex inti tkompli tkun dak li timlina bil-ferħ u bil-kuraġġ tiegħek. Nitolbu. Missier inkomplu nitolbuk sabiex tagħti l-mistrieħ ta' dejjem mill-erwieħ kollha illi ħallewna. Nitolbu. Fiskit ta' qalbna jew nagħmlu talba tagħna lill-Missier.
Missier ilqa dawn it-talbit tagħna, aħna nofruhomlok minn idejn Omna Marija, insellmula flimkien. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa. Taġġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Buħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Fit-tjieba tiegħek mulej għall-offerti li qegħdin nagħmlulek, għall-qaddejja kollha tiegħek ħutna l-mejtin biex iddaħħalhom fil-glorja ma' ibnek li miegħu qegħdin ninaqdu bis-sagrament kbir tal-ħnina tiegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfaw qlubna l-fuq, niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien inroddulek ħajr. Bih feġġet għalina t-tama tal-qawmin allena, hekk li aħna għad li jimniktin għax nafu li għandna mmutu, nitfarġu bil-weda ta' ħajja oħra li qatt ma tintemm. Għax għal dawk li jemnu fik mulej il-ħajja ma tintemx, imma tinbidel. U mal-mewt tal-ġisem fuq din l-art titħejja għalina amara għal dejjem fis-sema. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżersi tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis. Sanna fil-oli tasmewi. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratt il-ħajr qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, li neħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Ummalla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli, ma' San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu u s-Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa.
Nitolbu. Għati mulej id-dawl u slim lil-qaddejja kollha tiegħek ħutna l-mejtin li għalihom iċċelebrajna dan is-sagrament tal-għid bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru l-Iben u l-Ispirtu u s-Santu morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa fit-tifkira tal-mejtin kollha. L-insara huma mistiedna jitolbu għall-erwieħ kollha u għall-eżies mejtin tagħhom. Infakrukom li l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2024. Id-djarju li hu bil-Malti jinkludi l-iskrittura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u d-dati tal-festi f'Malta Għawdex fost oħrajn. Biex tordna l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.